Fl-Università ta' Malta, il-lezzjonijiet se jkunu maqsumin bejn dawk li se jsiru fil-klassijiet u dawk li se jsiru b'mod virtwali. Dan tħabbar wara l-Università ħabbret il-linji gwida li bihom se tkun qed topera fid-dawl tal-imxija. F'każ li jkollok lezzjonijiet fejn jkollok ħafna studenti, dawn se jinqasmu fi gruppi, dawk li se jkunu fil-klassi u dawk li se jsegwu b'mod virtwali. L-Università qalet li l-aktar studenti li se jkollhom lezzjonijiet fil-klassi se jkunu dawk fl-ewwel sena universitarja sabiex ikollhom l-esperjenza li toffri din l-istituzzjoni edukattiva. Intqal kif il-lecture se jkomplu jsiru mit-tnejn sal-ġimgħa bejn 8 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija. Issemma wkoll kif il-lectures wara 5 ta' nofsinhar se jsiru wkoll il-Junior College fl-Imsida. F'dawn il-linji gwida l-Università spjegat kif se jinħoloq spazju fuq campus fejn l-istudenti jkunu jistgħu jsegwu online, hekk kif matul il-ġurnata l-istudenti se jkollhom taħlita bejn lectures fil-klassi u dawk online. Intqal ukoll kif l-istudenti għandhom joqogħdu b'maskra jew visor ħin kollu meta jkunu fuq campus. Issemma wkoll kif id-distanza bejn l-letturi u l-istudenti għandu jkun ta' 2 metri, filwaqt li jkun hemm distanza ta' 1.5 metri bejn mejda oħra. Kull klassi mal-bib se jkollha n-numru massimu ta' studenti li se jkunu jistgħu jidħlu f'dik il-klassi partikolari. F'dawn il-linji gwida ġie spjegat kif dawk li jridu jagħmlu użu mill-librerija se tkun qed tittieħdilhom it-temperatura waqt li l-imwejjed se jkunu mnatfa qabel u wara kull użu. Dawk il-kotba li se jintużaw mill-istudenti se jinżammu 72 siegħa fi kwarantina waqt li se tinżamm attendenza għal kull min jidħol fil-librerija.